Il-kap tal-midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli ħareġ jattakka lil Simon Busuttil u avukati oħra membri fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Waqt l-analiżi tal-ġurnali fuq ir-Radju Nazzjonalista, Pier Portelli implika li ħadd mill-avukati preżenti fil-laqgħa ta' nhar is-Sibt li għadda mandenja ruħu jinnota li l-Kostituzzjoni tgħid li fil-proċess tal-co-option id-deputat li għandu jiġi co-opted għandu jkun mill-istess distrett ta' dak li jkun irriżenja. Portelli akkużhom li ħallew l-elezzjoni ssir u lil Gianpier De Bono jirbaħ fuq Kevin Kutajer bil-konsegwenza li nqalgħu l-irwiefen kollha. Din hi xi ħaġa illi mill-lider l-ebda avukat illi kien preżenti fl-eżekuttiv ma kien jaf ma tkellem dwarha u allura kellna dik l-elezzjoni li mbagħad ħolqot tant u tant problemi. Għat-tieni darba fi 3 ijiem, Portelli fetħilha kontra Mark Anthony Sammut. Akkużah li issa qed jiftaħ ħalqu mentri qabel kien jibqa' siket. Mark Anthony Sammut illi kien il-President tal-Eżekuttiv u li ftit li xejn qabel konna nisimgħu leħnu issa wara din l-elezzjoni qed jitkellem kważi kull jum u fuq kull mezz ta' xandir possibbli biex jgħid xi ħossu dwar il-Partit Nazzjonalista. Akkuża li tennija wkoll fil-konfront tal-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista. L-MZPN il-branċ tal-Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista li wkoll qabel ftit li xejn konna nisimgħuhom però issa għandhom l-opinjoni tagħhom li qegħdin jgħiduhom. Dikjarazzjoni li tkompli tħareġ il-gwerra li nqalat bejn Portelli u l-MZPN bil-Viċi President Niki Azzoppardi jallega li s-sezzjoni hija fil-mira ta' bullying minn Portelli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.